Wara li l-programm Xarabank tqaċċat minn fuq l-istazzjon nazzjonali, issa kien imiss li l-programm dissed biex jgħaddi mill-istess xorti. Biċ-chairman tal-PBS Tonio Portuguese jgħid li dawn il-mossi l-ġodda bil-forsi jġibu magħhom element ta' riskju. Kull bidla li tagħmel għandek riskju. Tibdila ikun hemm u jrid ikun hemm bil-forsi. Portuguese kien qed jikkummenta wara ċ-ċerimonja li saret f'Kastilja fejn kien iffirmat ftehim ta' finanzjament min-naħa tal-Gvern. Mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar il-fatt li Xarabank tqaċċat mill-iskeda li jmiss tal-PBS, il-Ministru Carmelo Abello ma kommettix ruħu jekk jaqbil xi jew le ma' din id-deċiżjoni. Mhux kwistjoni ta' jekk hux kuntentin jew le, jiena li rrid inħares huwa li l-istazzjon nazzjonali ikollu l-għodda meħtieġa biex ikun jista' dejjem jibqa' jtejjeb il-kwalità. Dwar l-għażla ta' Norma Saliba għat-tmexxija ta' newsroom tal-PBS meta kien hemm ismijiet oħra li ġew skartati, Portuguese qal li Saliba kienet l-għażla awtomatika wara li rtira Reno Buġejja.